Fl-istess ġimgħa li fiha għal darb'oħra fallilu pjan li jagħmel bsaten fir-roti lil ħidma tal-Gvern fl-istituzzjonijiet Ewropej dwar il-Power Station ta' Dellimara, Simon Busuttil baqa' jinsisti li din il-Power Station m'għandniex nagħmluha. U qal dan fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Din il-Power Station hija parti kruċjali mill-pjan tal-Gvern u l-Energy Mix biex filwaqt li jorħsu l-kontijiet jonqos it-tniġġis fl-arja partikolarment fin-naħa t'isfel ta' Malta. Għalfejn qed tibniha l-Power Station issa? Għaliex m'għandek l-ebda raġuni. B'reazzjoni għal dan fi stqarrija l-Ministeru għall-Enerġija u s-Saħħa qal li dan ma huwa xejn jaħlif konferma li Simon Busuttil irid li nibqgħu naħdmu bl-impjant antik u li jniġġesta Dellimara. Dwar in-nomini għal ħatra ta' ġudikanti minkejja li fil-jiem li għaddew intwera li mhux il-każ, Busuttil baqa' jsostni li kien hemm ksur tal-Kostituzzjoni. Jgħid il-Ministru tal-Ġustizzja il-verità hija waħda illi fiż-żewġ każijiet inkisret il-Kostituzzjoni. Però fil-jiem li għaddew esperti kostituzzjonali kkonfermaw li ma kienx hemm ksur tal-Kostituzzjoni. Fosthom iddikjara dan il-Professur Ian Refalo. Li hu kontra l-Kostituzzjoni però u huwa konfermat mill-Qrati ta' Malta u l-mod kif inhu mwaqqaf it-Tribunal Industrijali li sar taħt Gvern Nazzjonalista fl-2002.